Iż-żidiet riċenti fil-prezz tal-fjuwil u l-ħalib qed jagħmlu pressjoni kbira fuq persuni bidħul baxx u medju, qalet dan il-Gazzetta The Malta Independent fl-editorjal ta' tnejn. Iż-żieda mhix waħda minima, 10 ċenteżmi fuq il-ħalib u 5 ċenteżmi fuq kull litru petrol, li meta kalkulati fuq xhur żgur ser ikunu qed jaffettwaw ammont kbir ta' familji Maltin. Riżultat ta' dan il-unions f'Malta qed jitolbu li l-Gvern jagħti kumpens lill-familji Maltin u l-pressjoni fuq il-Prim Ministru u l-Magna f'Kastilja qed tikber sew, anke meta wieħed jiftakar x'kien jgħid Joseph Muscat qabel sar Prim Ministru. Il-level tal-għajxin aħjar u aktar flus fil-vot huma tagħna l-kol. L-aqwa żmien għall-pajjiżna qatt irid jasal u dak iż-żmien issa huwa magħna. Minkejja dan il-kliem sabiħ li fuqhom il-Maltina f'dawl il-Muscat bit-tmexxija tal-pajjiż, il-Prim Ministru qed jinjora l-karba tan-nies u l-famuż surplus mhux veru li qed jasal għand kulħadd. Dan fil-waqt li l-medja laburista tpinġi ż-żieda tal-fjuwil bħala waħda sfurzata minn żieda fil-prezz internazzjonali, anke jekk il-prezz internazzjonali taż-żejt qiegħed l-irħas li kien tul dawn l-aħħar snin. Minkejja din il-kampanja tal-Gvern u l-medja tiegħu biex jibqa' jidher sabiħ f'għajnejn il-poplu, il-verità hi li mhux talli ola l-prezz tal-fjuwil u l-ħalib fost oħrajn talli meta tikkumpara l-pagi tal-ħaddiema Maltin mal-bqija tal-Ewropa, il-Maltin jibqgħu bl-inqas pagi u l-inqas żidiet fil-pagi tagħna. Fatt li Gvern qed jibqa' jipprova jaħbi u jnessi. L-editorjal tal-Malta Independent qal li huwa fatt li meta tikkumpara l-pagi tal-Maltin u dawn iż-żidiet fid-dawl ta' prezzijiet straordinarji fis-settur tal-proprjetà li anke qed joħolqu problemi serji biex banek jagħtu self, il-familji Maltin qed jispiċċaw ibatu. Ġid li nħoloq jasal għand kulħadd fejn ħadd ma jaqa' lura. Politika fejn il-proposti u l-wediet jitwettqu u mhux jitħallew fuq il-karta. M'għandna m'hemm skużi wara. Maħna mux ħanoqodu nejdu wara għax sibnek jew għamilnek. Il-wedit li mhumiex wedit huma pledges, huma proposti, huma parti minn roadmap. Ħajkunu qegħdin jiġu preżentati lil poplu b'responsabilità għax mhumiex kliem fil-vojt. Imma idejat u proposti li ħajwaslu għal tkabbir ekonomiku li ħajilħaq lil kulħadd. Madankollu il-Gvern minkejja wediet sbieħ jibqa' jagħlaq għajnejh u jsod widnejha tħassib tal-poplu. Il-Malta Independent qalqet l-editorjal tagħha billi tkellmet ukoll dwar il-bżonn li l-Gvern jibda joħloq inizjattivi biex jindirizza l-problema akuta ta' traffiku. Meta sa Ġunju ta' din is-sena l-ammont ta' vetturi liċenzjati f'pajjiżna kien kważi 380,000 jew 82 karozza ġdida kuljum fit-toroq tagħna. Statistika li żgur turi l-prijorità ta' Joseph Muscat mhux veru kif qalilna fil-billboard sbieħ ta' qabel l-elezzjonijiet.